Matul il-jum ta' tnejn bosta familji anzjani u turisti setgħu iżuru japprezzaw numru kbir ta' wirjiet ta' modelli tal-ajruplani magħmulin mill-fiberglass u l-foam fost materjali oħra. Din il-wirja saret fil-Mużew tal-Avjazzjoni f'Taqali imtella mill-Malta Model Aircraft Flying Association. NetNews kien preżenti fejn tkellemna ma' Lurunza li huwa il-PR officer tal-Malta Model Aircraft Flying Association. L-attività tal-lum tal-Malta Model Aircraft Flying Association hija l-75 anniversarju ta' twaqqif tagħha. Dan il-klabb l-an tiegħu partikolari huwa hemm membri ta' xi 112-114 illi dawn sempliċement nintaqgħu fil-weekends biċċa kbira ta' qali fejn għandna is-sajt uffiċjali u itiru modelli through radio control. Ovvjament il-modelli varjaw illa għaliex illum hemm varjazzjoni kbira ta' scale reproductions. Aħna parti però da kollu inna dal-aħħar 20 sena più o meno illi membri mill-klabb tagħna imorru barra imorru dak li jgħidulhom meets u saħansitra anke kompetizzjoni nazzjonali Taljani. Lurunza tkellem fuq l-attivitajiet u l-esibizzjonijiet li l-Malta Model Aircraft Flying Association qed ittella sabiex tfakkar l-istabbiliment u s-sinifikat ta' din l-assoċjazzjoni. Bħal tal-lum ġeneralment meta jkun xi eċċezzjoni ta' jinnaf xi forsi 10 snin oħra jew forsi meta nilħu nispera forsi nkun hawn meta nagħlqu l-100 sena. Imma ikun hemm attivitajiet pereżempju li jsiru anke annwali li dik li jgħidula Open Day fejn anke l-pubbliku jiġi invitat u addirittura anke it-TV stations. Din l-esibizzjoni fakret il-75 sena anniversarju tal-Malta Model Aircraft Flying Association fejn tul is-snin u rew ix-xogħol u dedikazzjoni li jeħtieġ għal dan it-talent tagħhom.